L-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS estenda żmien li fih l-istudenti jistgħu japplikaw għal korsijiet tiegħu fis-sena akkademika li jmiss 17 ta' Awwissu li ġej dan wara domanda kbira l firxa wiesa ta' korsijiet li toffri din l-istituzzjoni edukattiva dan b'mod partikolari għal kors ta' Tourist Guiding li din is-sena ra rekord ta' aktar minn 80 applikant, żieda ta' 100% fuq is-sena li għaddiet. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech. Dan huwa wkoll indikazzjoni li studenti Maltin qed ikomplu jistudjaw, qed ikomplu jitilgħu iktar il fuq fil-livelli tagħhom biex għada pitada ovvjament dawn huma n-nies li ħajkunu qegħdin jirranjaw l-industrija tat-turiżmu f'Malta. Id-deċiżjoni ttieħdet ukoll fid-dawl li l-Gvern ippermetta l-istudenti tat-Tourist Guiding jiksbu liċenzja proviżorja u jmexxu turs waqt li jkunu għadhom qegħdin jitħarġu. Skont ir-regolament il-ġodda l-istudenti jistgħu jmexxu turs bejn April u Ottubru li ġejjin filwaqt li jkomplu bl-istudji tagħhom. Il-programm ta' Tourist Guiding mistenni jkun wieħed mill-aktar popolari fl-akkademja, iżda l-estensjoni tapplika l-programmi kollha fruti mill-ITS mill-livell ta' foundation sa dak ta' master's degree. Għaldaqstant Fenech ħeġġeġ lill-istudenti potenzjali biex japprofittaw minn din l-opportunità u jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom qabel il-ġurnata ta' skadenza.